Il-qatt fost il-Maltin l-aktar żgħażagħ ta' taħt il-25 sena kompla jiżdied, dan skont tarif ippubblikat mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Il-Eurostat ikkonfermati li bejn Jannar 2012 u Jannar ta' din is-sena il-qatt fost il-Maltin u l-Awċin żdied bi kważi 1%. F'dan il-perjodu żdied ħafna aktar minn hekk il-qatt fost iż-żgħażagħ ta' taħt il-25 sena. Fil-fatt jirriżulta li 16 minn kull 100 persuna li ma jaħdmux huma żgħażagħ. Bejn Jannar 2012 u Jannar 2013 il-qatt fost iż-żgħażagħ żdied bi 2.5%. Hemm aktar tfajliet mill-ġuventur li ma jaħdmux. L-istatistika tal-Eurostat tikkonferma dak li ħareġ mill-Labour Force Survey u li b'kollox hawn mal-4600 żagħżugħ ma jaħdmux. Min-naħa l-oħra skont il-Korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ, in-nies bla xogħol f'pajjiżna bejn l-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2008 u x-xahar illi għadda żdied bi ftit aktar minn 1000. Żdiedu wkoll fl-aħħar 5 snin il-persuni bla xogħol li għandhom 45 sena u żdiedu wkoll dawk illi ilhom fuq ir-reġistru tal-qatt għal aktar minn sena.